F'messaġġ fl-laqgħa tal-attivisti tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela enfasizza li kull min jirrappreżenta lill-Partit Laburista għandu jibqa' il-ħin kollu viċin in-nies. Dan għax il-politika trid tkun waħda li ssir man-nies u tinbena fuq l-aspirazzjonijiet tagħhom kif wara kollox kien mibni l-manifest elettorali tal-Partit Laburista li huwa pjan li qed iwettaq u jfassal ukoll it-triq għaż-żmien li ġej. Il-Prim Ministru kienet jitkellem f'waħda minn sensieliet tal-laqgħat mal-attivisti li tant jaħdmu għall-Partit Laburista fl-ibliet u l-irħula madwar il-pajjiż fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Membri ta' kumitati lokali u ta' kunsilli lokali iwasslu l-ħna taċ-ċittadini bil-Prim Ministru jenfasizza kemm importanti l-irwol tagħhom biex il-Partit Laburista jibqa' jifhem il-ħtiġijiet tan-nies. Ħtiġijiet tan-nies li l-Prim Ministru jismagħhom direttamentu fosthom biżjarat kontinwi fil-komunità. Għal dan il-għan is-sibt filgħodu l-Prim Ministru żar il-komunità ta' Ħalqormi fejn fis-suq li Jarma ta' kull ġimgħa iltaqa' mal-bejja u r-residenti qriema u tkellem u ddiskuta magħhom.